Missio Malta li tifforma parti minn organizzazzjoni kattolika li tinsab f'aktar minn 160 pajjiż se tkun qed torganizza maratona ġbir ta' fondi bilan li tgħin lil foqra permezz ta' finanzjament ta' proġetti differenti. Dan se jseħħ is-Sibt 4 ta' Ġunju fil-maratona bit-tema Hope Missio Fest li dwarha tkellimna ma' Nancy Camilleri, il-koordinatriċi ta' Missio Tfal. Jiena nħeġġeġ lil kulħadd biex iċempel jew jingħaqad magħna jiġi hemmhekk, se nkunu hemmhekk flimkien ma' daw it-tfal ta' din l-iskola wkoll biex tingħaqdu magħna għal dan l-għan nobli. Tkellimna ma' Nancy Camilleri waqt waħda mill-inizjattivi li saru f'ħafna skejjel fejn stajna naraw li tfal tal-iskola primarja tal-Mellieħa jiġbru il-flus u jipparteċipaw b'risq dan l-għan nobli. B'donazzjoni żgħira, it-tfal setgħu ipenġu jigsaw puzzle li fiha nnifisha għandha konnotazzjoni ta' għaqda u messaġġ li flimkien nistgħu nagħmlu xi ħaġa kbira. Aħna maħniex biss numri, imma nistgħu nagħmlu xi ħaġa biex id-dinja tkun aħjar. U d-dinja tkun aħjar jekk kulħadd jaħseb ħaddieħor. Id-dinja tkun aħjar jekk aħna bħala persuni nkunu aħjar. Jiġifieri din it-tama mhux qiegħda biss għal nies li fil-bżonn biss, imma tama għalina l-koll. Tkellimna wkoll ma' Miss Lina li spjegatilna l-irwol ta' tfal tal-iskola primarja tal-Mellieħa. It-tfal inħeġġuhom dejjem li mhix aħna biss għan pajjiżi oħra il-faqar kemm hawn inkwiet, kemm hawn batbatija u dejjem nipprovaw minn dejjem it-tfal meta jkunu żgħar inħeġġuhom dejjem. U din l-inizjattiva li ħadna, it-tfal għamilna din l-attività ta' drawing li aħna nafu t-tfal kemm jieħdu pjaċir ipenġu. U b'din bekk it-tfal ġabu dan il-1 euro u kull 1 euro li jwadbu fil-kaxxa ipenġu del kaxxa mill-puzzle ta' Hope. Dejjem tama għal ħajja ħjar. Din l-inizjattiva żgur li ma setax tkun suċċess mingħajr l-involviment ta' tfal innifishom li tkellmu magħna u spjegaw aħjar l-inizjattiva tal-Jigsaw Puzzle b'risq Missio. What we're doing is we're collecting money. So then kids that need money, they can have a usual life like normal kids. They don't need to be poor for the rest of their life. Għalija huwa vera importanti għax kulħadd ikun jista' jgħix ħajja bħal tagħna u aħna qed nagħtu minn tagħna ħalli tfal oħra jkunu jistgħu jgħixu ħajja normali. Mela ħadd iħossu l-bżonn li nagħmlu ħadd ieħor biex meta jikber ikun jista' jsib xogħol u ma jibqax fejn u jkollu biex jiekol u biex jgħix. U aħna għamilna għal kull 1 euro jew iktar li tġib tpenġi biċċa mill-puzzle waħda. U sissa għadna ma nafux kemm għamilna ħafna. So I really enjoyed it and I think that this will really be a big surprise for all the kids in need and in my experience of Hope, I think that Hope is good enough for the people in need. Hope Missio Fest, il-maratona ġbir ta' fondi li se ssir is-Sibt 4 ta' Ġunju mill-11 ta' filgħodu sal-11 ta' filgħaxija fuq l-istazzjonijiet kollha, inkluż fuq Net Television.